Il-bidliet pożittivi li seħħu fil-pajjiż tul it-3 snin li għaddew se jkunu sostnuti tul is-sentejn li ġejjin fejn il-gvern se jkompli jbiddel għall-aħjar id-direzzjoni tal-pajjiż. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ġimgħa filgħaxija tkellem fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Birgu. Irrimarka kif is-suċċess ma jaqax mis-sema huwa r-riżultat dirett tad-deċiżjonijiet li ħall-gvern li għalkemm seta' kien hemm mumenti fejn żbalja dejjem sema' u tejjeb fejn kien hemm bżonn. Hawn tkellem dwar l-investiment tal-American University of Malta fin-naħa t'isfel ta' Malta u dwar is-suċċess li qed tagħmel l-industrija tal-films f'pajjiżna. Fiż-żewġ każi se jkun hemm impatt dirett fuq l-ekonomija tal-pajjiż b'investiment ta' miljuni ta' euro. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-bidla li għamel dan il-gvern fir-riżultati ekonomiċi ta' pajjiżna, it-tnaqqis fil-qatt u r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Semma wkoll miżuri oħra bħal ċentri tal-ħarsien tat-tfal b'xejn. Qal li dawn ir-riżultati huma biss frott ta' bidla fil-gvern. Għalhekk irridu nibdew nafdaw f'idejn in-nies li ħadu dawn id-deċiżjonijiet għax jekk wieħed jafda f'idejn dawk li ma jiddeċidux tajjeb se nerġgħu immorru lura żmien qabel daħlu fis-seħħ dawn ir-riformi sostna il-Prim Ministru.